Il-Partit Nazzjonalista u Partit ta' Azzjoni u dak li ma jkunx qed jagħmel il-Prim Ministru se jkun qed jagħmlu l-Partit Nazzjonalista fil-mument opportun. Din il-weda mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt li kien intervistat fuq Net Television mill-preżentatur tax-Xandir tal-Istat Quintin Sherry fejn tenna li l-partit mhux se jagħta qalbu mill-isfidi li se jsib qudiemu tant li jrid jasal sad-destinazzjoni politika tiegħu. Dan huwa partit ta' azzjoni, dan huwa kap tal-oppożizzjoni ta' azzjoni, maħniex iktar mitlufin fil-kliem, imma ħankunu mitlufin fl-azzjoni. Nimxu l-qoddim, inkisru s-silġ, inkisru l-blat u naslu u naddu minn fejn irridu naddu. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-poplu hemm barra irid oppożizzjoni li trid tmexxi lil dan il-pajjiż il-qoddim bħala gvern alternattiv. Lejlet il-preżentazzjoni tal-budget tas-sena d-dieħla, Bernard Grech spjega li l-Partit Nazzjonalista jrid ekonomija ta' kwalità u aktar diversifikata fosthom billi tissaħħaħ l-ekonomija l-ħadra, il-green economy, li tenna ngħixu f'ambjent aħjar. Dan kontrarju għal politika tal-Gvern Laburista li għażel li jibbaża l-ekonomija tal-pajjiż fuq pilastru wieħed biss, iż-żieda fil-popolazzjoni. Irid ikollna ekonomija diversifikata, iktar saqajn. Li jekk tfalli din, tissaħħaħ di, mhux iżżomm di, tissaħħaħ di. Irid ikollna ekonomija tal-kwalità. Fi allura n-niċċeċ li noħolqu ma jkunux ibbażati biss fuq in-numri imma anke fuq il-kwalità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hu gburi li hu Malti iżda jħoss li għandna bżonn nerġgħu nibnu mill-ġdid isem pajjiżna għal glorja li kien igawdi minnha qabel l-2013. Bernard Grech tenna li jrid pajjiż ta' kwalità. Żgur li gburi li Malti. Imma ejjew nkunu verament gburin li aħna Maltin, imma gburin meta aħna jirnexxielna nerġgħu dal-pajjiż intuħ l-isem li jixraqlu. Meta aħna barra minn Malta jkunu jafuna li aħna pajjiż ospitali, mhux li aħna pajjiż kriminali li noqtlu l-ġurnalisti. Meta aħna nkunu magħrufin madwar id-dinja u madwar l-Ewropa li aħna poplu intelligenti, aħna poplu għandna ħafna riżorsi umani li kull fejn morru nagħmlu isem kbir lilna nfusna manka lil pajjiżi fejn ikunu. Hekk nixtieq illi nkunu gburin li aħna Maltin. Bħala l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech qal li qed iħoss li żdied sew id-dinamiżmu fil-partit kollu, fosthom anke fil-grupp parlamentari. Mis-sossi dwar ir-relazzjoni mal-ex kap Adrian Delija, Bernard Grech qal li għandhom relazzjoni tajba fil-waqt li insista li tibqa' jaraħ ikompli jaħdem fil-partit għax tenna li jara l-valur f'kulħadd. Jiena insistejt li jkollu ħidma, jiena insistejt miegħu illi hemm bżonn illi t-talenti tiegħu ma jinħlewx kif ma nixtieqx illi jinħlew it-talenti ta' ħadd la tad-deputati, la tal-attivisti, la tal-kunsilliera, la tal-membri fil-komitati, la tal-nazzjonalisti hemm barra, la tal-volontira kollha laqqas dawk in-nies kollha li qegħdin jersqu lejna mill-Partit Laburista jew inkella minn dawk li m'għandhomx partit. Bernard Grech qal li jinkwieta meta jara Prim Ministru li qed jinħeba mill-problemi tan-nies u li mhux jieħu d-deċiżjonijiet dan dwar diversi setturi fosthom dwar il-pandemija tal-coronavirus fejn kellu jindirizza l-problemi qabel ħarbulu minn ideħ. Meta l-każijiet niżlu kien iż-żmien fejn aħna hemmhekk stajna bil-kalma kollha nippjanaw the proper way forward. U din tlifniha. Tlifniha għax kellna Prim Ministru li timur idur bil-bowt. Dwar l-immigrazzjoni, Bernard Grech fakkar fil-Konferenza Nazzjonali dwar l-Immigrazzjoni u l-Popolazzjoni li se jkun qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista. Konferenza li sissa Roberta Bela qed juri li ma jridx jappoġġa. Kompla li minħabba li jisem pajjiżna tħammeġ madwar id-dinja kawża tal-korruzzjoni tal-Gvern, l-Unjoni Ewropea m'għadix toħodna bis-serjetà u għalhekk il-Gvern m'għandux is-saħħa politika li jiddiskuti. Minflok il-Partit Nazzjonalista irid jindirizza l-problema tal-immigrazzjoni regolari mis-sors tagħha, jiġifieri minn fejn joriġinaw l-immigranti u mhux sempliċiment minn fejn jibdew il-vjaġġ lejn l-Ewropa.